Ikompli jikber it-tħassib fost l-impjegati tal-linja tal-ajru ta' pajjiżna l-Air Malta, kif bosta minn dawn il-ħaddiema qed iħossuhom ingannati mill-gvern. Informazzjoni li kiseb Net News turi li l-Air Malta trid iġġedded iż-żmien ta' tluq ta' bosta ħaddiema li jaħdmu f'diversi sezzjonijiet tagħha fosthom fil-qasam tal-ground handling, kaptani u anke stewards sal-aħħar ta' Settembru. Dan minħabba li qed tisħaq li tmexxija l-ġdida mhux se tilħaq tkun lesta biex tibda topera qabel l-aħħar ta' Settembru. Il-ftehim oriġinali li kien sar bejn il-Gvern, il-General Workers Union u l-Air Malta kien jgħid li l-impjegati kellhom jibqgħu jaħdmu sa 12 ta' Awwissu. Iżda issa jidher li dawn se jkunu mġiela jibqgħu hemm sal-aħħar ta' Settembru. Apparti dan għadu mhux ċar jekk il-paga li se jkollhom dawn il-ħaddiema wara Awwissu u se tkun onorata. Matul dan il-perjodu dawn il-ħaddiema mistennej jindbagħtu mal-kumpanija tal-Gvern RSSL fil-waqt li jibqgħu jagħtu servizz lill-Air Malta. Il-General Workers Union qed tisħaq li x'aktarx dan ma jistax iseħħ peress li dawn il-ħaddiema jaqgħu taħt l-iskema ta' State Aid offruta mill-Unjoni Ewropea meta l-Gvern kien ħabbar li kien se jkeċċi iktar minn 500 ħaddiem mill-Air Malta. Quddiem din is-sitwazzjoni l-General Workers Union bagħtet ittra l-partit kollha konċernati fosthom lill-ħaddiema affettwati kif ukoll il-Gvern. Jekk dan il-ftehim jibqa' ma jkunx onorat mhux esklus li jittieħdu passi fi qrati Maltin sabiex finalment ikunu salvagwardjati l-interessi u drittijiet ta' dawn il-ħaddiema. Dan kollu għaturija ċara ta' kemm il-Gvern ta' Robert Abela qatt ma kellu pjan ċar għal dawn il-ħaddiema għax kieku ma kienx jasal f'sitwazzjoni fejn qed jitlob estensjoni. Bil-Gvern issa spiċċa daru mal-ħajt bil-ħaddiema tal-Air Malta jinsabu fil-limbu u ma jafux se jiġri minnhom.